المنوتة تبدأ issa. Marija Buckle, attriċi. Marija, meta u għala id ġitejt li ssir attriċi? Minn dejjem li tinsir attriċi, però ta' 16 sena bdejt noħodha naqra iktar bis-serjetà. Fit-teatru dejjem ħassejt illi stajt inkun il-persuna li jiena. Kienet xi ħaġa li dejjem ħassejtni aċċettata u min kien hemm fit-teatru kien bħali. Kif tirrelata mal-karattri li tinterpreta? Bħala atturi inħoss li huwa importanti li nużaw il-kompassjoni tagħna u l-empatija meta inti qed tifhem li mhux ir-realtà tiegħek biss hija dik li tot. Meta inti tifhem dik, naħseb jirnexxielek issib parallel bejnek u bejn dak il-karattru fejn b'xi mument f'ħajtek inti ħassejt l-istess ħaġa u b'dak il-mod inti tibda tirrelata mal-karattru. Kif tal-lim tinsuq fuq xi xinu? Mela kif tal-lim tinsuq hija play dwar l-abbuż sesswali, il-pedofilija u dak li nsejħulu grooming. Issa ovvjament it-topic huwa wieħed tqil u wieħed qiebes biex titkellem fuq u taraħ, però wieħed importanti ħafna. Mbagħad hemm biċċiet importanti li nsemmu li huma umoristiċi ħafna, ħajjagħtu dak il-pawża lill-udjenza li għandhom bżonn biex huma jkunu jistgħu jsegwu u jieħdu n-nifs.